Wasal il-miliet u għalhekk għażilna li ċertament ma nitkellmux fuq il-politika jew il-ġarijiet kurrenti. U għalhekk għażilna li nistiednu tliet personalitajiet differenti se nitkellmu magħhom b'mod separat biex nitkellmu dwar suġġetti differenti li m'għandhomx jaqsmu ma' politika u hekk għandu jkun f'dan iż-żmien. Ejja nibdew. Sena. Min Bormla, graduat fl-arti ta' tissir ġewwa Leeds. Il-futbol ma jsegwiħx. Kieku kellu jgħix f'belt barranija, jgħix New York. Kantant favorit, Eros Ramazzotti. Come cominciata io non saprei la storia infinita con te che sei diventata la mia. Anton Dugal. Kontet nara daqxej li l-ewwel darba li instema' l-vuċi tiegħek, issa korriġini jekk qed nagħmel ġisbal, fuq il-mezzi tax-xandir kien fl-2000 f'1970, mhux hekk? 1970. Around 46, 47 years ago. U kien hemm intervista ovvjament kont daqxej iżgħar mill-lum, imma għadek żagħżugħ naħseb fuq dak li tikteb l-enerġija tiegħek għadha hemm. U minn hemm qishek ma ħares lura. Le, qatt ma waqaft, tista' tgħid f'dawn il-46 sena ma kienx hemm ġurnata f'ġimgħa li ma kellix programm. Din il-ġimgħa naħseb għandi xi sitt programmi fuq television u xi erba' radios. Għadni għaddej voldri nkun fuq tliet stazzjonijiet tat-televiżjoni f'ġimgħa, differenti. Jiena ovvjament ma xtaqx nitkellem fuq il-platt, għax il-platt ikollok iċ-ċans tiltħaddit u turi t-telespettaturi u tgħidilhom. Iktar xtaqt nitkellem dwar l-affarijiet ta' madwar it-tisjir, madwar l-ikel, kważi da. Ej nibdew ma' fuqek, Anton Dugal, x'kienet ir-raġuni li interessajt ruħek fil-da' suġġett? Ġifieri, hemm affarijiet li jishom jimtu fil-bdiela. 68, 69, dak il-perjodu kien bdew kukri courses l-MCAST, il-Polytechnic, l-Imsida. U kont applikajt jien, u bdejt kors hemmhekk. Spiċċajtu bħal mit-tinti ġo Leeds, Westminster College ġo Londra, training ġo Scotland, ġo Yorkshire u ġo Londra. Hemmhekk. Fis-sena tal-ktieb, meta jinkelli 18-il sena, ħriġ l-ewwel pubblikazzjoni tiegħi. Kieku kellek tgħid meta għażilt li tuħud il-linja. Kienet kombinazzjoni, għax ta' kien di kienet l-opening, ma kellekx interess partikolari, ġifieri kien hemm xi ħaġa kienet kombinazzjoni li qbadt dil tip ta' mhux se ta' vokazzjoni ma' tip ta' triq għal il-wek. L-ikel inħobbu, kemm nagħmlu u kemm nieklu. Ma tantx kien hawn dik il-ħabta openings ħafna inti x'tista' tagħmel. Kienu jħarsu lejna, voldiri minn fuq fil-baxx ħarsu lejna, illum hawn ħafna chefs bravi u ta' rom jikkonfrontaw voldiri riċetti, jikkonfrontaw programmi televiżivi li jaslu forsi lejn dak li kunu jixtiequ jwaslu lill-mittjar. Inti ħriġt bosta kotba, bosta tista' tgħid pubblikazzjonijiet dwar it-tisjir. U l-iktar ħaġa interessanti hija li meta wieħed jibda jikteb għal konsum pubbliku li huwa l-konsum Malti, ovvjament interessanti li mod speċjali fil-kuntest tiegħek kellek bil-fors taqgħod ħafna mill-affarijiet li ma kinux miktubin, li ma kinux magħrufin, kienu magħrufin ma' kulħadd jew ma' xi gruppi ta' nies. Imma mbagħad meta tiġi biex tiktibhom. Għandi l-impressjoni li kellek tagħmel daqsxejn homework mhux ħażin. Ħafna, u għadni sallu. Il-kotba aħna jimxu għal-raġuni li huma bil-Malti. Kotba
ta' riċetti bl-Ingliż illum tixtrihom biftit flus. Minkejja li l-kotba tagħna jinbjaw inqas minn 6 euros u l-aħħar sensiela beħħajn iktar minn 120,000 ktieb fit 12, suppost is-sena ħriġ tliet oħra, nibda s-sena għalmenu l-ġdida bit-tlieta. Tittadattom, tidħol fil-mentalità tan-nies anke meta nagħmel programm tar-radio illum il-sitwazzjoni impruvjat ħafna. Tidħol fil-mentalità. Kif qed jaħsibha? Kif qed taħsibha l-mara tad-dar? Meta ngħidilha jien qatta l-basal żgħir jew qatta l-basal kbir. Illi tnispjegala li tindaħlilha f'rasha għaliex żgħir u għaliex kbir. U l-mezz kien Lilin, issa ħan niġu għal xi affarijiet partikolari iktar fl-aħħar ktieb li ħriġt nagħmel referenza qasira x'aħna kull ġimgħa inħeġġu nies jixtu ktieb. Mhux se nħeġġu nies illum jixtru ktieb tiegħek biss hemm ktieb ieħor li se nħeġġu wkoll. Imma lilin minn dak kollu. Illum m'aħġ hemm biss in-nies interessati fit-tisjir. Illum hemm ħafna nies żgħar. Ħafna rġiel li sabu l-passjoni fit-tisjir u kważi hemm kważi saret xi ħaġa aċċettata li anke jkun hemm iktar rġiel li jsajru. Rajt hemm il-bidla jew dejjem kien hemm. Hemm qiegħda l-bidla. Jien għandi programm fuq stazzjoni li 20 sena nagħmlu u meta qabel kont nindirizza lill-mara tad-dar. Darba ġibdu l-attenzjoni semmija, għal-isma, għaw irġil, għal-lum nirreferi għal-mara tad-dar u irġil dilettanti ta' t-tisir. Iva, teżisti, ħafna mit-telefonati li jkollu, ikunu irġil. Tantu għek li ħassajt il-ħtieġa li nagħmel ktieb 30 minutes recipe, sajjar fi 30 minuta. Ħafna nies illum maġlin, jgħixu waħidhom, ma jafux jisajru, ma jridux jitalmu jisajru, u però jridu jisajru biex jiklu. Ok, jena ovvjament, rrid noqgħod attent kif nagħmel reklam, ma jena nirreferi għall-aħħar ktieb. Jena ma nemmix li ktieb għandu jkun illi huwa reklam. Mlele, ma kultura u edukazzjoni. Inti naħseb għext fix-xandir taf x'inhu l-issues. A sweet taste of Malta li jena rajtu ma rajtu ċivir palma għara ktieb, ma interessanti. U xtaqt naqbad punt wieħed, mhux fuq ir-riċetti biss, imma l-influenza tal-kċina Maltija. Il-kċina Maltija. Issa aħna dejjem ngħidu li aħna fqaqar f'ħafna affarijiet. U forsi insawtu lilna nfusna iżejjed ħafna drabi, ninsew kemm aħna żgħar meta tikkomparana ma' pajjiżi oħra, ma' kulturi oħra, ma' ġnus oħra. Inti f'dar ktieb turi l-influenza sowa tal-kċina minn Sqallija, mill-Italja, sowa mill-kċina mill-influenza Arbija. U għajdi l-għadda xej, jena per eżempju għazilt l-Nuri siġra partikolari tal-frott, siġra tal-lows. Li l-lows jispikka fit-tisir ta' ħelu u dan dinja siġra Mediterranja, siġa Mediterranja li s-siba sowa fuq n-naħa ta' Tramontana, sowa n-nofsenar. Sibna fuq dil-frotta, il-lows, ovvjament, li jintu za' kull-imkien. Jek trid biħ il-ħelu l-Maltin, tittamlu bil-lows jew bil-ċikkulata. U ma' żewġ ingredienti popolari. Iva, il-lows hija siġra hija importanti. Malta, il-lows jintuża ħafna, kien jintuża anki il-lows il-mor u mbagħad aħaltuh ma' lows ieħor, u kreaw ħafna riċetti bihom, ħafna. Inti semmejt il-faqar tal l-iker Malti huwa faqir, ħafna, speċjalment il-ħelu. Niffestiġġjaw il-festi bil-ħelu, anke fix-xahar ta' Novembru, niffestiġġjaw il-festa bl-għadma tal-mejtin. Vodri, tista' tgħid li bekk niffestiġġjaw, però l-ħelu tagħna huwa Sqalli għax hemm ħafna ġina, huwa Qarbi għax hemm il-lews, jużitu ħafna, hemm it-tamal, hemm il-qali, l-imqaret, u dak huma ħafna Qarbi. Però mbagħad, jekk inti rajt anke d-daħla tal-ktieb, jiena ngħid vera il-Christmas pudding mhijiex Maltija, imma folgozz jdiela tintuża snin daqs kemm ilha tintuża l-Ingilterra. It-trifle. Ma nistgħux ngħidu li huwa Malti, imma aħna dawwarnih.
u nispiċċaw bir-ricotta fil-witx. Hemm kważi nostalġija għat-trifle, fis-sens li ma tgħidx li hija xi ħaġa speċjali it-trifle, imma jiena naf ħafna nies li jgħidulek doqt it-trifle ftakart fit-tfuliti. Hemm din tip ta' nostalġija. Jiġifieri hemm lil minn dak kollu huma hemm affarijiet li verament huma tajbin. Jiġifieri li meta tgħid jiena ikolli xi ħadd minn barra tgħid jiena ħan għamel din ħaġa kieku inti. X'inhu huma l-affarijiet li jispikkaw li huma tajbin? Jekk inti se tagħmel ħelu tista' tagħmel sufle Malti. Li bħal da żmien jintuża ħafna. Sufle Malti. Ta' lasel pereżempju hija xi ħaġa. Skont kif qed tiekol, jekk inti se tiekol wara ikla, wara Christmas lunch, mhux se servi il-qaq tal-għasel, mhux se servi l-kwalizimal, imma qed inti se ssifer se tmur għand ħabib tiegħek, jew ħabib tiegħek ġi, billi tagħmilu jew llum il-kwalizimal, jiena anke l-qaq tal-għasel, jinbih is-sena kollha. Ħafna ma jaqblux magħha, jien naqbel magħha. Għandna prodott għax ma nbijawx, nbijawh is-sena kollha. U jekk ma tistax imma tikollu l-kwalizimal wara diner, imma sufle Malti tista' tiklu. Meta nħarsu lejn lilin mill-kċina Maltija mill-ġvir mill-kċina l-insajru fid-dar. U nħarsu lej ovvjament id-dinja tal-ristoranti. U hemmhekk kellna situazzjoni fejn għandna influenzi kbar. Naħseb f'dawn l-aħħar 10 snin rajna esplużjoni ta' influenzi kbar. Il-kċina Maltija lilin minn dawn il-postijiet tradizzjonali li jiservu għat-turist mhux forsi tal-ogħla kolita. Kif tista' tkompli teżisti? U forsi tkun ta' ċertu standard? Din hija domanda ferm importanti. Il-kċina Maltija fir-ristorant. 50 żmien ilu, 25 sen ilu, għadni niftakar jien il-menus ta' Malta kollha l-istess. Soup of the day, orange juice, shrimp cocktail, omelet of your choice, daw illum spiċċaw. Illum sirna sofistikati, prezzijiet saru sofistikati ukoll. Elevati l-kelma, mhux sofistikati. L-ikel Malti. L-ikel Malti trid irħin biex issajru, it huwa a slow cooking process. Ma tistax tidħol f'restorant inti u torna koxxa tal-fenek u da se jsajjar ilek dak il-ħin, di bil-forsi tkun imsajra. Jeżisti metodu Malta mhux popolari jismu sous vide. Dana inti issajjar iddaħal il-koxxa tal-fenek bil-ħwawar kollox ngħidu borża, tissiġilla, tneħħilha l-arja u issajjar fuq nar baxx. U da jista' jżomlok għal-ġimgħat fil-friġġ, fil-friġġ qed nitkellem mhux fil-freezer. Illum jiġi laħan frisk, sejvjer mill-Arġentina, tgħidli mill-Arġentina kif iġibu laħan frisk. Iva, xaw sistemi ta' ari, tneħħi l-arja, mhux vacuum pack, ma nix nitkellmu fuq vacuum. Imma l-ikel Malti kieku jiġi b'dis sistema ikun popolari. Ma ejja nduru daqsxejn fuq il-fatt li aħna għandna tendenza li innaqsu l-mertu, nbaxxu l-mertu tal-prodotti tagħna. Inti semmejt dak li huwa magħruf bħala slow cooking, ġifieri li inti qed issajjar brot. Jiena għandni niftakar l-ikel sempliċi tan-nanna li ttarment fuq spiritiera, ġol l-kaxxa li tret tal-ħadid, qatt ma nista' ninsa l-imqarrun li kien qed issajjar hi. Patata għall-forn. Il-patata għall-forn. Jiġifieri kien hemm affarijiet li toma ma qatt ma nista' nerġa' nsiba. Jiġifieri ir-realtà hija li dawn il-merti tat-tisjir. Kif nistgħu intuhom valur? Għax jiena naħseb kulħadd jista' jmur jiekol b'ebda diżrispett lejn ħadd ribaj l-hawn u l-hemm, imma jibqa' l-fatt li hemm ċertu tisjir Malti li verament huwa uniku. Le hemm ħafna tisjir Malti, hemm il-kirxa, hemm il-braġjoli, hemm it-tiġiġa mimlija, s-serduq, il-forn li wkoll jintuża ħafna f'dawn il-ġranet. Però inti semmejt il-kelma nostalġija, darba ċempilli anzjan fuq radio u għalli jien nixtieq nagħmel il-pudina tar-ross li kienet tagħmel ommi, ma nafx x'kienet tagħmel ommok, għalli t-tifla tippruva qedtlu ifimni. Iqa' fiġri warajja l-pudina tar-ross, għal ġew moħħok għedha, it-tifla tagħmellek pudina tar-ross aħjar milli kienet tagħmellek ommok, għax l-ingredjenti illum issibhom it-tjeb.
Pero dina edha f'moħħok ir-riċetta bħal meta inti tkun imsifer jew f'xi restorant u tajt it-toma ta' dak is-sos għadha f'ħalqi. Anki wara snin għax it-toma timpressjonak. U jista' jkun semmejt inti l-ispiritira f'dik il-kaxxa dak il-font tal-ħadid. Tittoqgħod attent kif tiftħu għax issibu mal-art. Dak barra mill-ingredjenti ta' tajbin li konna nsibu fis-suq. And Eva, slow cooking tiegħu kien jagħmel prodott tajjeb. Illum fil-industrija tixri forn 30,000 euro ta' mhux qed nitkellmu ċajta. Għandu combination, jista' jitfalek l-istim, jista' jagħmellek roasting, ittieħ it-temperatura inti kemm isajjar, però xorta l-patatar form mhux se jagħmilha bħalma kienet issir f'dak il-fort tal-Landa. F'dinja hemm iktar konxja mill-tista' tgħid. Mis-saħħa tal-bniedem. Aħna ovvjament nibdew kif tibda tersaq ċertu qeta titkellem fuq il-kolesterol, titkellem fuq il-peace, titkellem fuq dal-affarijiet kollha. Hemm iktar interess u iktar awareness mingħand in-nies fuq dal-fatt. L-ikel Malti. Fej flimma ħanidu hekk segment joqgħod. Ċertament ma jidirlix li aħna noħorġu bunuri meta niġu għal affarijiet li imma ir-raġuni li kull pajjiż għandu l-snacks tiegħu, l-Italja l-pizza, l-hamburger, l-snacks tagħna ma tantx jagħmlu nonu, l-snacks tagħna huma l-qassatat, il-pastizzi, it-timpana, dawn huma snacks tagħna li mimlijin kolesterol. Illi dawn spiċċajna li l-borma qed tonqos minn fuq in-narini li ngħidha li l-borma qed tonqos, imma għax iktar konvenjenti li tieqaf ħdej snack bar u tixtri ftit ikel għall-familja. Però ma tantx jagħmlilna bħal meta tgħid inti. Però s-sigrit ta' dawn kollu fil-kċina huwa tipprepara. Tipprepara inti se ssajjar ġimgħa sħiħa, toqgħod bil-qiegħda dejjem ngħidha jindi kikra te karta u bajro u tikteb ġurnata b'ġurnata s-sessajjar. Ħalli inti hawnhekk ikollok il-planning tgħid għandha ħafna kolesterol, għandha ħafna kaloriji, għandha ħafna xaħmijiet, għandha ħafna ġina. U mbagħad tibda tibni l-lista tal-shopping tiegħek. U di n-nuta meta tmur, ma nafx tagħmel shopping f'supermarkets, ftit tara nies b'karti f'idejhom x'iridu jixtru, in-nies illum jaħdu minn fuq l-ixkaffa, jimlew trolli kbir. Wara ftit ġimgħat jirrealizzaw li nofsu huwa fuq ikel expired. Qabel ma ovvjament se jiskadin naħin, imma qabel ma ndur fuq is-suġġett ta' kieku inti x'issajjar għall-miliet, forsi tinfluwenza xi nies li qed jarawna bħalissa. Ħa nitkellem fuq xi ħaġa li teżisti f'pajjiżi oħra. Ansemmi l-iktar il-Franza għax iktar li jinteressani fit tisiru hija Franza. L-idea li ġo Franza ħafna mill-reġuni jagħtu punti jew jarfu ristoranti li jużaw prodotti tar-reġun, prodotti naturali tar-reġun. Ġifieri jekk jużaw il-ħxejjex, jekk jużaw il-ħut, jekk jużawx littarment kull ħaġa, anke l-bebbux, anke kollox. Jekk daw jużaw prodotti tar-reġun, jista' jkunu t-sunnarija, tista' tkun il-basal, jista' jkunu l-laħam. Mela huma jingħataw littarment għarfien mill-uffiċċju turistiku minn da u daw jiġu mfittxija. Mfittxija minn ovvjament turisti lokali u turisti da. Inta sepp li wasal iż-żmien li f'Malta jiena mmur marsa xlok u nkun naf li dak il-ħut, ovvjament aktarx il-ħut huwa Malti. Fil-libra Maltin. Imma ta' sebla wasalna f'da t-tip ta' li narfu dawk il-nies li għamlu dil-effert. Jista' jiena ngħid li l-awtorità l-hemm tiegħi għandha taraf u għandha tiddistingju ta' titarka lil dawn ir-restoranti li jużaw prodotti Maltin. Però jiddispjaċini ngħidlek qed tonqos il-laħam, il-ħaxix, jiena ftitilu xi sija satejilu. Xtajt borza silċ importata. Silċ importat, tibda titħawwad, tibda tajt, salamuna, nippretendi li forsi tiġi minn barra, ma borza silċ importata. Li kell, sejver, huwa sabiħ
illi inti tuża l-prodott tiegħek, l-aktar prodott li nistgħu nużaw tagħna huwa l-ħut. Il-ħut. Il-ħut u nistgħu ngħidu huwa l-laħam hemm parti, hemm it-tiġiġ, hemm il-ħaruf, hemm il-majjal. Il-majjal Malti huwa? Qed tifhem. Però meta liġu għaċ-ċanga mhux daqshekk. Forsi nsemmi qabel m'għandur fuq il-kwistjoni tal-miliet, dawk l-elementi Malti li ħafna drabi ninsew. Ninsew jiġifieri l-importanza tal-ħobs Malti, il-fatt li anka di qed nirtu minn ġenerazzjonijiet, it-tom Malti li safrat tant kien hemm diskussjoni twila li se tispiċċa minħabba ovvjament il-preżenza. Hemm jeżistu, xejjex affarijiet oħra Maltin li għandna bżonn inħarsu mod ħanidu daqsxejn aggressiv? Eħe, pereżempju, waħda mill-ħxejjex importanti hija l-kurrat. Basla twila. Lik. Dik hija immens tajba meta inti tuża fit-tisir, anki tħalla ta' mal-basla normali, però illum issajjar ftit kurrat bla toma ta' xejn. La toma, hemm il-ħwawar, ħwawar għandna ħafna, però hawn ħwawar importati wkoll għax tinduna l-mod il-packing, però ħwawar friski, jiena nixtri ħwawar friski, iġennuk. Sakemm tasal id-dar il-karozza jagħmlulek fwieħa sħiħa. U l-ħwawar huma importanti. Għalhekk ħafna nies u dina tinnota meta tmur fir-ristoranti jkoll l-irġiel l-ewwel ma jibdew jitfgħu il-melħ qabel iduqu s-soppa. Illa lix il-mara taħħob. Mi bisprobli jom assajjarġ bil-melħ u kiku tibtuża l-ħwawar tefi tal-melħ. Anton Dugal, ovvjament, għandin nifhem jikol l-ġurnata tal-miliet. Kiku sej sajr Anton Dugal, jew forsi anka Sigrid Żgħir sej jikol. Mela, ngħidlek il-menu tiegħi. Menu tiegħi mhux Sigrid, nixtieq li kulħadd jagħmlu li għaddej bih żmien. Soppa tal-karotti bil-ġinġer, aġin ma nużawx. Fil-miliet, għal-raġuni li l-iklat ila wisq, tispiċċa bżaqqek id-dendela fuq il-mejda u m'hemm xejn nar minn meta tħossok mimli ħafna. Meta ħobża tal-Malti biż-żejt. Tieħu żewġ slices, tieħu tnej oħra, tikolha kollha iddejjek. U mbagħad għandna antipasto bil-salamun u soft cheese, gamel u turkey u patata u ħaxix. Ħellu nħallu naqra lejlura, però dak huwa menu sempliċi, il-portions m'għandhomx ikunu goffi, ħalli tieħu second helping, però m'għandhomx ikunu goffi. Jiena mhix ix-xewqa tiegħi li mal-ikla nservi hops, però ma tantx ikol hops, però importanti. Sejjer jiena mill-programmi meta nkun in-nies isajru żewġ tipi ta' ġin, tliet tipi ta' laħam. U miskina ngħid il-mara tad-dar jew ir-raġel dilettant tagħmel xi tlettijiem issajjar, tiekol biss probabbli fikċina waħda għax il-oħrajn qegħdin jieklu, u mbagħad tara tħares li fadlilha tliet kwarti tal-ik hemmhekk. Ippjana. U b'dak il-kumment ta' se jkoll Anton Dugal, grazzi aktar talli tkellimna mhux fil-profond ħafna ma' fuq. Erba dejat. Dik kellu sabiħ li titkellem. Hija passjoni li hemm ħafna qbil u m'hemmx kontroversi kbar fuq. Ġifieri kulħadd jaqbel li tieħu ħafna meta tiekol u hemm dividends għall-ikel tajjeb. Infakkarkom li se jkollna mistieden ieħor, għandna tliet mistieden u passoltu jkollna l-ktieb tal-ġimgħa inħajru n-nies ovvjament jaqraw. Ibqgħu magħna wara l-break pubbliċitarju. The Maltese Village Festa, ktieb editjat minn Gottfried Farrugia, li huwa magħruf mhux biss bħala deputat parlamentari imma wkoll bħala segwaċi tal-Festa Maltija. Ktieb ritratti emblematiċi tal-Festa Maltija. Ix-xogħol u ritratti huma ta' Patrick Fenech, fotografu magħruf u stabbilit. Il-kitbiet jinkludu dawk ta' bosta esperti fil-qasam, inkluż l-antropologi Jeremy Bosevan, Carmel Kassar u Paul Sant Cassia. Ktieb diżinjat biex ikun rigal mill-isba għal dan iż-żmien tas-sena. Ritratti memorabbli mifruxa fuq 600 paġna. Il-ktieb huwa pubblikat minn BDL Books.
li transmitter. Le, le, le. Dak ifisser. Tletin sena, minn San Ġiljan, graduat fl-istudji tal-komunikazzjoni. Fil-futbol, iżomm mal-Manchester United. Kieku kellu jiex f'belt barranija, jiex Toronto. Band favorita? U2. Gilbert Grek. Jien ovvjament se nitkellem fuq il-films, inti responsabli tista' tgħid. Il-nomenklatura film commissioner, film commissioner. Eżattament. Commissioner soltu xi ħaġa ta' responsabilità. Ma hija responsabilità, għax jekk hawn industrija li matul iż-żmien ħallet dividends f'pajjiżna, matul iż-żmien, literalment matul is-snin, naħseb hija l-industrija tal-films. Qabel ma nibdew nitkellmu fuq l-industrija tal-films. Engelbert Grek, vera nafu l-università, communications, ma x'kien l-interess ruħu fil-dinja audiovisiva, x'kienet? Kif kien? L-imħabba ta' kif tirrakonta storja. Ġifieri hawn min hu intis biex jgħid storja bil-kitba. Inti pereżempju. Jiena kont inħobb dejjem il-mod kif tirrakkonta storja permezz ta' televiżjoni u eventualment il-film. Jiġifieri il-mod ta' entertainment ta' ħafna nies illum il-ġurnata huwa li jaraw it-television, li jmorru s-sinema. It's the best form of storytelling. U dak kien
l-emozzjoni li tikit ċinema li attirani lejn din l-industrija. Eventualment sirt inħobba tant li minn hobby saret ukoll ix-xogħol tiegħi, jiena ma nikkunsidrax bħala x-xogħol tiegħi, bħala l-passjoni tiegħi. Forsi għalhekk li nagħti dak l-effort żejjed f'dak kollu li nagħmel għaliex inħobb dak li naħdem fih. Ovvjament, inti korrett li tgħid li llum l-iktar mod effikaċi ta' suċċess li tgħid li twassal storja hija permezz tat-televiżjoni. Minkejja l-fatt li jiena inħobb il-pinna u nħobb l-istampar u r-riħa tal-inka, illum ir-realtà hija li għandna sitwazzjoni fejn id-diġitali il-viżjoni qed tgħaddi kulħadd. Imma t-teknika biex tagħmel dak kollu mhix xi ħaġa sempliċi li xi ħadd jaqbad u jikteb ittra, jittajpja ittra, jiktibha sew, tkun taf tiktibha sew. Imma t-teknika biex inti twassal dal-messaġġ mhix xi ħaġa faċli. Kif tallimtom dawn l-affarijiet? Kif qas jekk ma tallimtomx, kif għaraft xini teknika tajba u teknika ħażina? L-Università għittik introduzzjoni tajba għal din l-industrija, però nemmen li l-aħjar mod kif titgħallem u għaddejjem l-industrija u l-Università tal-ħajja biex ngħidu hekk. Jiġifieri tħammeċ idejk tkun fuq set, taħdem fl-industrija tal-films, titkellem ma' producers, titkellem ma' diretturi u tara il-mod kif jinħadem film ta' veru. Ġifiri il-budgets internazzjonali u koll jiddettaw il-professjonalità li hemm fuq il-films internazzjonali. Ġifiri ġurnata fuq set tiswi fuq film kbir tiswa bejn 200-250 elf euro. Ġifiri ma tistax taffordja ma tkunx professjonali għax inkella titlef ħafna flus. U dan jiddetta li inti tkun professjonali kulħadd jaf eżattament l-irwol tiegħu, is-set trid tkun clockwork li għandek kultant bejn 80 sa 300 ruħ crew li kulħadd jaf x'għandu jagħmel sabiex taqbad. Ok. Interessanti ħafna il-fatt li tidher li matul iż-żmien inti involvejt ruħek ovvjament fil-industrija mod ovvjament professjonali. Eventualment spiċċajt fejn spiċċajt ma naħsibx li għax sempliċiment xi ħadd irid jagħmellek pjaċir, imma għandi nifhem għax inti tifhem fis-suġġett. U għalhekk rid nistaqsik fuq l-industrija llum, għalfejn jiġu Malta, l-industrija tal-films għalfejn jiġu Malta, x'inhi r-raġuni? Għax aħna għandna l-baħar, għandna x-xemx biss daqshekk. Malta għandha locations tajbin ħafna. Jiġifieri bħala set aħna ngħidulu set miftuħ. Jiġifieri Munich, ħandik eżempju prattiku. Spielberg f'Malta ffilmja seba' pajjiżi differenti. Jiġifieri meta ġie hawnhekk ħa ispirazzjoni tal-vant nofsani, ispirazzjoni tal-Ewropa, tal-Mediterran. U bil-mod kreattiv tiegħu jiġbed ċena li jgħidlek dan huwa Ġerusalem. F'kollox f'Malta. U dik it-tik flessibilità li Malta pereżempju tista' tintuża għal postijiet. Pereżempju kellna 13 hours fejn Michael Bay uża lill-Malta bħala Bengazi. L-ebda direttur mhux ħajmurlek il-Libja biex jiffilmja film bħalissa. Jiġifieri Malta għandha location adattata biex hu jisuq jgħid hemmhekk imma fil-fatt jgħid f'pajjiż stabbli, eżatt, pajis stabbli, pajis li għandu kru tajjeb, pajis li jitkellem bl-Ingliż, pajis li għandu inċentivi fiskali tajbin, għaliex hija ma nqogħdux induru mal-lewża. Malta rnexxina nagħmlu pakkett ta' inċentivi nattiraw films ta' kalibru internazzjonali. U dak fix-xena internazzjonali huwa importanti ħafna. Daw iħallu wkoll element ta' dividends ta' vera, jiġifieri mhux sempliċiment ngħidu ara kemm qed naraw Malta fuq il-films u dal-affarijiet kollha, meta ħallu l-frott permezz ta' flus. Jiġifieri, meta nitkellmu fuq il-kontribut ta' dan l-aħħar qed ngħidu ħames snin jew da, jew qed ngħidu nħarsu lej 2015, jekk tista' forsi t-tieni figura. 2015, x'kontribut taw dawn il-films? U forsi tista' semmi xi films ukoll kif qed naraw. Mela,
2015 kienet sena rekorda lina, ġifiri mindu bdew siru films Malta ġenerajna 100 miljon euro. Meta tgħid iġġenerajna 100 miljun euro. Spjega li ftit, għax jiena nistennejlek jiena għandi kumpanija u għandha turnover ta' 100 miljun. Eżatt. Imma ma nkun hemm għamilt lebda profit, ma nkun ħallas lebda taxxa, eċetera. X'jiġifieri 100 miljun? Il-100 miljun huma l-flus li nefqu producers internazzjonali f'Malta. Aħna nqabbluh ma' FDI, Foreign Direct Investment, jiġifieri dawn ma' flus min barra, barranin, li daħlu fl-ekonomija Maltija. U x'kienu daw il-films, per eżempju, kek kanna? L-ikbar wieħed kien 13 hours, li mill-lat ta' budget kien l-ikbar wieħed li qatt sar f'Malta. Dan iġġenera waħdu madwar 48 miljun nefqhom f'Malta. U dawn jonfquhom hotels, transport, ikel, crew, jiġifieri iħallsu ħafna crews Maltin, extras, locations, ġifiri għax daw iħallsu tal-postijiet li jużaw. U dawn għamlu bejn wieħed u ieħor 6 xhur, 7 xhur f'Malta, ġifiri ġeneraw l-ekonomija b'mod inkredibbli. Il-reazzjoni jew ħanejdu il-rapport ta' kull settur differenti. Huwa pożittiv, kulħadd huwa les biex jikkopera meta jkun hemm dan l-affarijiet? Jiena dejjem sibt kooperazzjoni assoluta. Ġifiri hemm l-industrija tal-films Malta għandha di l-ora li jisma għaw tal-films ejjen ippruvaw ngħinuhom. Dawn qed jiġġeneraw ħafna l-ekonomija tal-pajjiż. U dejjem sibna kollaborazzjoni kemm minn dipartimenti tal-gvern u anka mis-settur privat. Sena l-oħra wkoll kien hemm numru ta' films oħra li kienu ovvjament jattiraw nies atturi ta'. 13 hours kien wieħed minnhom biss, jiġifieri u mbagħad kellna pereżempju Assassin's Creed li ħajoħroġ il-ġimgħa d-dieħla. Il-ġimgħa d-dieħla. Assassin's Creed. Fassbender u Marion Cotillard. Wieħed mill-iktar atturi favoriti tiegħi. Bħalissa. Mhumiex għax huwa vera attur interessanti. Ma l minn hemm kellna wkoll films oħrajn li jista' jkun li ħallulna dividends, ħallulna l-flus. Imma mbagħad huma box office għamlu falliment kbir. Iva. X'kienu min kienu daw il-films pereżempju? Dan huwa semmihom jien imma. Le, dan huwa punt interessanti ħafna. Għaliex meta l-Maltin jaraw film u jgħidlek mhux film tajjeb, aħna il-fatt li jiffilmjaw f'Malta m'għandniex naqsmu hekk marx tajjeb jew ħażin fil-box office, il-flus ikunu nefquhom f'Malta. Jiġifieri mill-aspett ekonomiku aħna diġà gwadanjajna 100%. Issa jekk il-film mhux tajjeb jew le, dak huwa r-riskju li ħa l-producer, li ħa l-istudio Amerikan, pal per eżempju, By the Sea. Ġifiri. By the Sea, ovvjament, kena il-Brad Pitt l-Angelina. Exactly. Li ironikament, kien ħarsela. Ġifiri. Profet. Ironikament, il-film kważi ma nafx. Tik daqxie ta' profet, kull biex najdu. Għalli set naraw s-siltiet mill-film. Li minn da kollu? Il-prezenza tal-industrija tal-films, ġiel nies, li ovvjament għandhom ċertu inċentiv, ċertu foresight, li jinvestu f'ċertu oqsma biex meta jiġu l-films u ma jipprovdu servizzi. Kemm żdied da kollu? Jiena ninnota li xi kultant tara nies li qed jinvestu anke f'ċertu equipment, f'ċertu da. Kemm huma ħanejdu hekk kemm qed ikunu aggressivi l-Maltin li jinvestu f'dat tip ta' industrija. Is-senar jgħad. Kif il-loġistika tista' tgħid, mhux il-films. L-infrastruttura. L-infrastruttura għall-industrija tal-films kibret brata maġla ħafna, speċjalment wara li raw li hemm sajm xogħol kontinwu. U hemm daqsxejn ta' riskju għax inti ma tafx ġej, mhux hekk? L-industrija tal-films hija volatili ħafna. Jiġifieri jiena nista' ngħidlek li meta nkun qed niddiskutu ma' studios internazzjonali dawn minn ġurnata l-oħra jafu imexxu film minn pajjiż għal ieħor. Jiġifieri jiena kien hemm każi fejn ngħidu sraqna film li kien sejjer f'pajjiż ieħor u rnexxielna nikkonvinċuhom jiġu għaw Malta. Għal ħafna raġunijiet, pereżempju, darba kelli każ għaliex dal-pajjiż partikolari ma rridux ituhom visas. Aħna għandna sistema effiċenti ta' kif nipproċessaw il-visas b'mod according to procedure, jiġifieri ma minna xejn ta' barra minn hawn, imma konna effiċenti. U dawn ġew Malta. Meta tinnegozja ma' min ikun ovvjament qed ifittex biex jiġu Malta, li huma l-biċċa kbira nies li ovvjament jaħdmu f'dal-qasam partikolari. X'kif huma dan nies demanding huma nies
ħanuża kelma Maltija, psatas, m'għandhom ebda forma ta' rispett għal tip ta' negozjati. Ħafna jaħsbu li l-film huwa xi ħaġa kreattiva, artistika. Jiena nista' niggarantilek li l-film huwa business. U għal daqstant producer ħares purament lejn film mill-lat kummerċjali. U għajkun id-direttur li jaraħ mill-lenti kreativa, imma fl-aħħar mill-aħħar huwa il-producer li firma ċekkijiet. Jiġifieri għal mistoqsija tiegħi, dawn huma nies li huma business oriented. 100%. U mistoqsija li dejjem inħobb insib risposta liha. Il-finanzjament dawn il-films. Tinduna li ħafna drabi dawn il-films ikunu films li jifittxu l-flus minn sorsi pjuttost mhux tas-soltu. Kif isibu 20 miljun, 30 miljun? 10 miljoni. Kull pajjiż jiffinanzja l-film tiegħu b'mod differenti. Pereżempju, meta jkun film Amerikan, l-studios ta' Hollywood għandhom sistema effiċentissima u riskjuża wkoll għalihom ta' kif jinvestu l-flus. Pal-pal-pal-xiex. Pereżempju, dawn ikollhom slate ngħidula fejn inti għandek 10 films. Jgħidu f'dawn 10 films aħna ninvestu 200 miljun. Bil-possibilità li ħafna minnhom imorru ħażin imma mbagħad dawk il-ftit li morru tajjeb ipattu għall-oħrajn u ħallulhom profit. U daw ikunu investituri individwali jew ikun hemm anke banek ta' investiment. Iva, huwa mix għax huma ovvjament ir-riskju tagħhom jaraw x'atturi fihom dawn il-films, jaraw f'liema perjodu ħa joħroġ dak il-film. It-tip ta' kontenut li għandu, ġifieri jekk inti għandek xi ħaġa tipika. Ta' gwerra, per eżempju, bħalissa n-nies iridu 13 hours kien fuq Bengazi, kien ġejja l-elezzjoni fl-Amerika. Kien hemm ukoll kontroversja ta' ġara minħabba Hillary Clinton. Eżattament. Iġifieri, wieħed imbagħad m'hemmx għalfejn noqogħdu nidħlu għal kif u għal kome l-investituri jinvestu f'dak il-film għal raġunijiet partikolari tagħhom. Però li huwa fatt huwa li il-sistema ta' film finance hija sistema interessanti ħafna u forsi waħda mir-raġunijiet li għalfejn il-film commission tkun daqsxejn ta' minnaqa suċess ukoll għaliex tħanna wkoll minn dak l-aspett. Li aħna qed nittakilja wkoll l-studios u l-finanzjaturi tal-films biex inħajruhom jiġu Malta. Jiġifieri inti tibda mill-lat ta' script ħa tara l-locations fejn li jrid il-film għandux bżonn li jiġi hawnhekk u anke il-finanzjaturi li intom qed tittihom pakkett ta' inċentivi biex dawn jinbuttaw il-film. Meta nitkellmu fuq pereżempju ċertu qosma ċertu industri, taf li inti titmur bil-fors Pariġi biex iltaqa' ma' min pereżempju jipproduċi ma nafx qed tivvinta il-ħwejjeġ pereżempju. Jekk titmur tara il-karozzi tmur Ġeniva. Jekk tmur għal ċerti tmur l-Asja, Shanghai. F'dal-każ tal-films, kif tagħmel in-networking? In-networking kif isir? Kif isir? Hemm xi post partikolari li jattira dan l-iskola li investu li qed ifittxu postijiet? Aħna mmorru fl-iktar events importanti tal-industrja li jsiru tul is-sena kollha. Primarjament għandek il-Berlin Film Festival fejn hemmhekk ikollok numru kbir ta' producers qed jiltaqgħu u jaraw l-options kollha li għandhom madwar id-dinja. Għandek Cannes li lim il-glamour ta' red carpet li naraw ħafna fuq televiżjoni madwaru ikun hemm network kbir ħafna ta' producers. Ma kif issir di? Jiġifieri ma rridx inkun mhux qed ngħidlek eżattament kif issir, ma kif issir? Jiġifieri x'tagħmel? Jiġifieri ġifieri ma tella stand, ma tqassamx li jiġifieri x'i tagħmel? Networking sempliċement il-film commission. Tixrok ma xi ħadd jew tieħu drink. Il-film commission għandha persuni apposta li nista' tjaw meetings partikolari tul dawn l-events. Behind the scenes, definitivament. U jiena ġifieri f'kull event ikolli 30-40 meeting. Li minnhom meta ta' sarhom tajt isma' minn daw ġibt film jew tnejn. Imma event wara liħor tibda tara il-portfolio tal-pajjiż jiżdied. Jekk insemmu il-films li saru fl-2016 jiena biżballet 2015 imma 2016. X'kienu l-iktar films li taħseb int se jkollhom impatt, ma forsi issemmi xi films partikolari? Jiġifieri, l-ikbar film li kien din is-sena kien Entebbe. Storja pjuttost magħrufa
Li kien mhux l-ewwel darba kien hemm film dwar. Eżattament, huwa remake ta' film. Remake ta' ovvjament dil-famuża attakk jekk mhux jeżgħu tal-commandos Iżraeliti ovvjament fuq dal-ajruplan. Jiġifieri dak huwa l-film li għandu l-iktar budget li nafaq f'Malta, però. Kemm kien il-budget? Bħalissa għadna qed niddiskutu mal-producer għax wieħed irid jifhem li qabel ma nirreleasa il-figuri uffiċjali. Jekk tgħidu l-mlissa ma jgħidu l-ħadd. Ħafna miljuni dik li nista' ngħidlek. Però din is-sena rajna shift interessanti għaliex qed nittargetjaw ħafna aktar TV series. Huwa shift li bdejna narawh ġej bil-mod f'dawn l-aħħar snin u anke Hollywood. Fejn inti għandek atturi kbar qed imorru jibdew jagħmlu TV series. Film m'għadux l-ikbar source li attira. Dal-fenomenu li qed ngħidu ta' Netflix, tal-House of Cards, dawn huma dal-futur tal-industrija. Jiena li huwa l-preżent, qas huwa l-futur, diġà huwa l-preżent. Fil-fatt din is-sena irna xina natiraw għall-ewwel darba lil Netflix f'Malta. U hawnhekk għandek element ta' diversifikazzjoni fejn inti mhux biss films li qed tiġġenera l-industrija tagħna, iżda għandek TV series, pereżempju kellna Rai, kellna l-ITV li ġew Malta, kellna numru ta' stazzjonijiet Skandinavi li ġew jagħmlu series f'Malta. Ġifieri qed naraw transition li anka Malta qed jirnexxilha taġġorna l-industrija tagħha. Meta inti tara film, pereżempju ngħidu u tara film, inti tkun taf li ikollok sentiment li se jkun flop, il-film ta' Brad Pitt u Angelina Jolie by the Sea, u ovvjament kien hemm ħafna hype u Malta, ovvjament il-medja kienet kull darba li tista' tieħu ritratta ma' tfal, eċetera, eċetera, u ħafna ovvjament spekulazzjoni. Imma inti kollok sentiment li dal-film sejb għal-art? Jiena naqra l-iskripts kollha tal-films li jiġu Malta. Għandek dak il-privileġġ? Iva, ġifieri. Għaliex għandek dak il-privileġġ? Għaliex bħala part mill-requirements meta japplikaw għall-cash rebates irridu tuna dettalji li aħna nitolbuhom. Ġifieri inti għandek. Xi l-importanza li tkun taf il-. Għaliex jekk ġifieri inti aħna għandna l-cultural test li fuq bażi Ewropea il-percentaġġ ta' rebate li jieħdu jiddependi fuq numru ta' affarijiet. Fosthom l-istorja tal-film fejn tkun ambjentata, x'elementi fiha. Għaldaqstant aħna ġifieri jien naqra l-iskripts kollha. Ġieli kollok. U għandek NDA non-disclosure agreement. Waħda kbira jkollok mhux hekk. Ġifieri dan tiffirma. Għall-ħares ġifieri tiġi tieni l-iskript ta' film, ġifieri. Assolutament, ġifieri dan non-disclosure agreement tiffirmaħ there and then u fuq kull karta li jkollok ismek miktub. Ġifieri jekk inti tazzarda tagħti l-iskript il xi ħadd ieħor ħadd inqabad mill-ewwel anke l-kredibilità tiegħek l-ewwel li dbati. U anke l-flus għax dawn ifittxuk għad-danni u fuq film bħal dak danni huma miljuni kbar ta' euro. Allura tkun professjonali inti literalment ma tistax anqas naffordi nħalli ħiġu l-uffiċċju pereżempju skript. Taqraħ ħafna darbi anke jibatulek id-digital format li kif taqraħ jitħassar awtomatikament. Mbagħad inti għall-mistoqsija tiegħek kultant tħossa li tgħid isma' dal-film huwa slow, dal-film mhu ħajwassal imkien, imma fl-aħħar mill-aħħar neġa' ngħidlek. Malta ir-rimi tagħha huwa li tospitom bħala location. Ma nintervjenux mill-lat kreattiv, aħna mill-lat ta' film commission, jekk huwa film indiġenu mill-lat ta' film fund li ħantuħ flus biex dan jagħmel, hemmhekk iwa, hemmhekk nidħlu mill-aspett kreattiv kif nistgħu ngħinuh, kif nistgħu intuħ mentors sabiex jagħmel l-iskript aħjar. Però films internazzjonali li jiġu hawnhekk biex jiffilmjaw ma nindaħlulhomx. Indur fuq daw il-films li għandhom effetti kbar u fatti ħafna mill-dar. Insemmi l-Assassin's Creed għax dan huwa film li apparti li għandu attur li jiena naħseb li wieħed mill-iktar attur li se jkun qed jispikka f'daw is-sini ġejjin, Fassbender, ma lil minn hemm kellu ħafna effetti u mbagħad meta tara
dal-bis u dal-laffariet. Il-belt, eżatt. Il-dama, nafxie k-reġija tista turina u kol xie da. Dal-aspet partikolari li mux bis stant menu l-ħsib u da, element ta' editjar u xol grafiku tal-computers, ta' software u da. Kem sar importanti l-u fil-films? Ħafna. Iġifiri, jekk ħanet il-fu il-karotza kif jgħidu, jekk ħanet il-fu l-opportunità, ħanqtaw lura. U kien għalhekk li l-Film Commission mis-sena li għaddiet daħlet inċentivi wkoll fuq post-production facilities. Għaliex qed naraw li għadha pitada film mhux biss li tiffilmja fuq location, imma għandek l-element ta' CGI ngħidulu. Computer animated graphics li mhux kollox imma tjamlu parti importanti ħafna minn film u li għamlu hissuċċess li għamlu. Għax meta tara pereżempju l-Assassin's Creed, tara ftit mill-affarijiet li kif saru ma sarux. Da ħafna mhix xogħol huwa xogħol litterament laqas ta' stanz ma' xogħol kważi tal-computer. Il-Maltin. Palma kien hemm investa fid-drones, kien hemm investa fil-cranes, kien hemm investa f'ħafna affarijiet oħra li jiena asnaf xi sema għandhom partikolari. Aw possibilità, aw lok, aw vakum li jkun hemm Maltin li investu f'dat tip ta' segment partikolari. Sejvier, din hija kwistjoni ta' viżjoni. U l-viżjoni qed naqblu fuqha. Jiġifieri ejjew naħdmu flimkien fil-fatt il-Film Commission għadha kif iffirmat ukoll Memorandum of Understanding ma' l-MCAST għax irridu li ż-żagħżagħ tagħna għadha pitada jidħlu f'din l-industrija. U qed nagħtu courses speċifiċi sabiex dawn jidħlu fil-post-production. Il-courses fejn qed isiru saru sena li għaddiet mill-Film Commission b'mod temporanju. Issa qed naħdmu jitfit ma' l-MCAST sabiex dawn ikunu fuq bażi ta' ġifieri. Hemm numru ta' nies li għandhom mhux biss il-viżjoni, imma għandhom il-kuraġġ Maltin li jagħmlu film huma. U dawn huma nies li jagħmlu film u ma tistax tgħid li ma kienx hemm films li kienu ta' standards tajbin. Kien hemm films mhux noqgħod insemmi kien hemm ix-Ximxar pala da ma lil kien hemm attentati biex isiru films. Forsi mhux il-firrimet tal-Film Commissioner. Imma x'jeżisti biex ikun hemm min mill-lokal isib l-għajnuna biex jagħmel xi ħaġa li b'xi mod jew ieħor vera forsi m'hemmx is-suq pal-mandom nies oħra, ma fejn jistgħu jsibu għajnuna. Jiena noħodha fuq responsabilità tagħna wkoll. Jiġifieri ma nibżax ngħid li l-Film Commission qed tieħu rwol attiv ħafna sabiex tgħin l-industrija indiġena. Il-filmmakers Maltin li għandhom il-kuraġġ li jagħmlu film mhux għal-Malta bista, ġifieri ejja niftħu l-orizzonti tagħna. Aħna sibna sitwazzjoni fejn il-film fund ma kienx effettiv. Il-gvern, il-poplu Malti mit-taxxi tiegħu kien qed jonfoq ħafna flus u dawn sa ċertu punt. Għal fejn ma kienx effettiv hemm? Jiena nemmen li l-formula ma kienx adattata. Jiġifieri, meta tagħti l-flus lill-filmmaker, jekk dan ma jafx jagħmel bihom il-flus, tkun tajthomlu għalxejn, ħajinħlew. Illum il-ġurnata daħħalna sistema fejn qed intuhom mentors internazzjonali li gwidawhom. Ġifi fl-aħħar mill-aħħar mhux qed noħdulhom mill-aspett kreattiv, qed intuhom guideline u fl-aħħar mill-aħħar meta l-produzzjoni tkun lesta mhux ipoġġuha fuq l-iskaffa jew joqogħdu jaraw għad-dar biss u jgawdu hawnma, imma jridu jkollhom in-know-how ta' kif jiftħu swieq internazzjonali inkella mhumiex ħajavvanzaw. U dan huwa importanti ħafna ġifri minn barra li intuhom il-flus qed intuhom mentoring fuq livell internazzjonali u qed nagħmluhom networking sessions fuq livell internazzjonali wkoll. Pereżempju, għadna kif tajna sponsorship sabiex grupp ta' filmmakers imorru li jave li hija on a European level għaqda li tiġbor fiha l-producers Ewropej. Jekk ma nagħmlux hekk, jekk ma nkomplux niżolaw ruħna f'Malta, ġifieri niftħu iktar l-orizzonti tagħna ma ħanas tumkien. Fadilna l-tarment minuta u nofs, 2017, x'qed naraw f'din l-industrija? Niftakar fil-bidu ta' 2016 kont qed tgħid miegħek u kont qed li
2017 ma tantx qed jidher li huwa tajjeb. Issa kif qed jidher l-2017? Jiena dejjem pożittiv, jiena bniedem pożittiv, jiġifieri is-sena li għadna kif qed nispiċċaw kellna daqqa ta' ħarta kbira. Jiġifieri kellna film kbir li konna qed nistennew minħabba tur wieħed inbidel kollox. F'temp ta' tliet ijiem dan il-film ma ġiex Malta minħabba li m'għandniex deżert. Jiġifieri ikun hemm elementi li mhumiex fil-kontroll tiegħek u titlef film. Jiena dejjem nibqa' ngħid fl-industrija tal-films aħna ngħidu li film ikun ġi wara li telaq. Jiġifieri assolutament ma nikkommettux ruħna dwar il-films li għandna, imma nista' ngħidlek li mill-feedback li għandi sa issa għal darba oħra se niggarantixxu xogħol tajjeb għal dawk kollha li huma fl-industrija tagħna. Engelbert Grek, ringrazzjak. Nispera li konna ċans jħor li forsi xi darba nagħmlu anke xi ħaġa fuq film partikolari, naħseb it-telespettatori jkunu interessati wkoll jaraw l-intriċċi ta' behind the scenes kif isiru l-affarijiet. Ħafna xi tajjeb. Hemm affarijiet li n-nies jishom ħaċana biex jaraw kif isir film. Ringrazzjak tal-isib til-ħin. Illum ovvjament qed niddiskutu affarijiet li mhumiex kontroversjali għalkemm f'kollox insibu l-kontroversja. Infakkarkom li qed taraw extra live wara l-aħbarijiet li konna protagonisti ieħor, ma nfakkarkom li għandkom il-fakultà li tikbu kummenti fuq Facebook, Twitter. Għażilna persuna jekk mi se jiżbu għal Mejr Mejla mill-Marsa tal-li għaddit ovvjament kumment fuq il-Facebook page tagħna u għandha regal żgħir tal-li għażilna lilna. Kunu magħna wara l-aħbarijiet.